Insellmilkom, jena Daniel Zamit, personal trainer u teacher ta' PE. Għawek illum edin Platinum Health Fitness Club li għawek edin fil-National Road Bikirkara, fil-ċentru eżatta Bikirkara. Edin it-tielet solar fuq it-Tramici Restaurant. Kunu tridu tkunu tafu iktar fej edin u x'namlu tislabdu t-telefon u ċemplu nafu għandkom il-contact details għawek. Li għamna għawek nafru classes differenti pal Zumba, Pilates, Yoga, Circuit Training, Advanced Circuit Training u għankanna il-classes ta' tfal. Għabdu t-telefon u ċemplu nażad biex najdukom fej edin. Umbat fl-axħar ħakun għet nispiegalkom eżatt kemm huma daw il-packages li huma affordable għal kulħadd. Li għandi l-lum għandi mats, yoga mat, li tistaw forsi anka dar tużaw sugar man, mhuwiex problema. U ħana rikom ċertu exercise li jkunu tajbin iktar għarriġ ngħidulhom l-abdominals. Tajjeb, li għandkom għandi bżonnkom tagħmlu tinżlu naqra mal-art. Tajjeb, iżommu saqajkom ċatti mal-art. U anka ara li kun darkom ċatt mal-art. Idejkom ħatellgħu għal fuq u ħatippruvaw tilħqu is-saqaf. Dejjem tippruvaw tilħqu is-saqaf. L-importanti li darkom jtibqa' ċatt mal-art. U n-nifs tridu toħorġu il-barra kull darba li tiraw il-fuq. U ma tistgħux iddaħħlu jitgeddum flon. Dejjem bqgħu ħarsu l-fuq. Dejjem bqgħu ħarsu l-fuq. Dak ngħidulu il-crunch. Tajjeb? Kif tiraw il-fuq, importanti li tibqgħu tieħdu n-nifs. Exercise ieħor tistgħu tagħmlu. Taqbdu, toqgħodu l-kubtejkom. Iddaħħlu l-kubtejkom il-ġewwa u toħorġuhom il-barra. Daħlu dejkom saqajkom il-ġewwa u toħorġu għal-barra. Nerġa' ngħidilkom, kif tiġu biex titilgħu ibqgħu ħudu n-nies u tilgħu bil-mod. Dawn huma tip ta' exercises u dawn huma equipment li nużaw hekk il-Platinum Health Fitness Club. Fejn għatilkom qegħdin National Road Bikirkara, it-tielet solar fuq it-Tramici u noffru memberships li huma silver eżempju tal-su €55 u kolkom 10 classes. Għandkom il-Platinum package toffru €100 u kolkom 20 class. U tistgħu tużawhom meta tridu, ma tkomx expiry dates. U jkunu tridu tkunu tafu eżatt fejn aħna x'noffru, ċemplulna fuq l-numru li għandkom taħt u negwidawkom eżatt. Insellmilkom.